Nemmilkom, illum il-ħamis 3 ta' Deċembru, infakru lil San Franġisk Saverju, saċerdot meqjus bħala wieħed mill-akbar missjonarji tal-Knisja. Nilqakom għal-Qudiesa u Rożarju, immexxija minn Patri Clive Camilleri Franġiskan, li ġie ordnat saċerdot 3 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum, Ġesu jgħid lid-dixxipli: min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet jidħol fis-saltna tas-smewwiet. Mulej, għatini l-erf, l-għaqal u l-kuraġġ biex dejjem inżomm il-kelma tiegħek bħala l-pedament ta' ħajti. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħut illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Franġisk Saverju, saċerdot missjonarju li l-interess ewlieni tiegħu kien li jwassal lil Ġesu fejn dan ma kienx magħruf. Ejjew matul din l-Ewkaristija wkoll nitolbu din il-grazzja lill-Alla sabiex aħna wkoll nkunu ħabbara tal-Evanġelju, ħabbara ta' Sidna Ġesu Kristu l-iktar fejn Sidna Ġesu Kristu mhuwiex magħruf. Ħutiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Mulej ħnina. Int ir-raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, int ksibt għalik ħafna popli bil-predikazzjoni ta' San Franġisk Saverju. Imla l-fidili tiegħek bl-istess ħeġġa għal-fidi u kabbar kullimkien il-Knisja mqazza fil-għad ta' wlieda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dakinhar jitkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnielna swar u ħitan għall-ħelsien tagħna. Iftħu l-bibien għax jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-ferma tiegħu sħiħa fik. Int saħħaħlu slim għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem, għax il-mulej u l-blata ta' dejjem. Lil min kien fil-għoli niżlu, il-belt imkabbra niżżilha. Waqqaħħa għal isfel, fit-trab xeħita, taħt is-saqajn tintrifes, saqajn il-fqir, il-fis tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Qassam responsorjali ngħidu flimkien: imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Faħru l-mulej għaliex hu twajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tistken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Ngħidu flimkien: imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Iftħuli l-bibien ta' ġustizzja, ħanidħol minnhom u rrot ħajr lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej,
il-ġusti jitlu minnu. Niżżikħar tal-li weġibtni u kont għalija is-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu flimkien, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Ejja nitolbuk mulej, salvana. Ejja nitolbuk mulej, għatina r-risq. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Ngħidu flimkien, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh. Sejħulu sakemm hu fil-qrib. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Mhux kull min jgħidli mulej mulej jidħol fis-saltna tas-smewwiet. Iżda min jagħmel ir-rieda ta' Missieri li hu fis-smewwiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet. U kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Mhux kull min jgħidli mulej mulej jidħol fis-saltna tas-smewwiet. U jeżis naħseb li din is-sentenza hija sentenza partikolari u importanti fil-ħajja tan-Nisrani. Għaliex dina tfisser li Ġesu hawnhekk qed jagħti ordni, qed jitkellem mad-dixxipli tiegħu iżda qed jagħti wkoll istruzzjonijiet lilna bħala nsara. U qed jgħidilna dan il-kliem mhux kull min jgħidli mulej mulej jidħol fis-saltna tas-smewwiet, għaliex propju n-Nisrani irid ikun ta' eżempju, irid juri bil-fatti li aħna verament ta' Ġesu. U allura dan huwa l-kompitu ta' kull Nisrani. Huwa importanti wkoll li dan il-kliem nifhmuh sewwa. U t-tifkira li qegħdin niċċelebraw illum San Franġisk Saverju propju huwa eżempju suprem ta' dan li qiegħed ngħid. Għaliex San Franġisk Saverju, dan is-saċerdot qaddis, iddedika ħajtu għall missjoni. U l-missjoni tiegħu kienet waħda speċifika li wera bil-fatti id-dover x'inhu mitlub minn Nisrani. Jiġifieri li l-koll kemm aħna nkunu ħabbara tal-verità, nkunu nies li nxandru il-kelma ta' Alla. U San Franġisk Saverju fem eżattament il-missjoni tiegħu x'kienet u ħajtu ddedika jgħallem, jagħmel lil Ġesu Kristu magħruf fost dawk in-nies kollha li lil Ġesu kien għadhom ma jafuhx. Nafu li l-predikazzjoni tiegħu hija waħda famuża u popolari li tant qaddisin imxew wara l-passi tiegħu, li tant persuni
tant missjonarji sal-ġurnata tal-lum imxew fuq il-passi tiegħu. U allura propju dal-Evanġelu din is-silta li għadna kemm smajna permezz tal-Evanġelista Mattew tot lina l-koll. U bħala eżempju għandna lil San Franġisk Saverju. Ejjew ħuti bħala nsara nkunu waqlin u nibnu il-ħajja tagħna permezz tal-fidi tagħna fuq il-blat, fuq is-sod. U dik il-blata propju huwa Kristu. Ma nkunux boloħ u nibnu ħajjitna fuq ir-ramel. Għax dik tkun tfisser ħuti li hija ħajja li ma tagħmilx sens. Għax jiswa li ngħidu li aħna nsar iżda ma tmanurux bil-fatti. X'jiswa ħuti li ngħidu li aħna nsara u mbagħad ma nxandrux lil Kristu. U dawn huma kollha allura eżempji ta' kif in-nisrani għandu jimxi fil-ħajja tiegħu bil-fatti. Irridu nkunu nsara bil-fatti. U għalhekk propju il-mulej jibatilna qaddisin kbar bħal din it-tifkira li niċċelebraw illum sabiex ikunu ta' eżempju għalina. Sabiex naraw huma x'għamlu nippruvaw nagħmlu mill-aħjar li nistgħu sabiex nimxu warahom jew nimitawhom bl-aħjar mod li nistgħu, kulħadd bil-mod tiegħu. Min jaqdi dik il-missjoni, min għandu missjoni oħra, għax fil-ħajja ta' kull nisrani kulħadd huwa msejjaħ biex jaqdi il-missjoni tiegħu. Ejjew għalhekk illum ħuti nitolbu din il-grazzja lil Alla sabiex il-koll kemm aħna nkunu insara mhux bil-kliem biss iżda bil-fatti. Ejjew nkunu nsara li aħna wkoll minkejja d-djufijiet u n-nuqqasijiet tagħna inħallu l-marka fid-dinja tal-lum. Li bħal donna iktar ma jgħaddi żmien aktar id-dinja hija bilanċ għal Alla. Ejjew nitolbu din il-grazzja ħuti. Il-mulej Ġesu ġej biex jolli l-fqajrin li jagħmlu r-rieda tal-missier. Nitolbu biex aħna nilqgħu bil-ħlewwa l-bxara tajba u nibnu ħajjitna fuq il-blata soda tal-kelma tiegħu. Aħna u ngħidu flimkien ejja mulej u ibqa' magħna. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għall-poplu tiegħek biex jilqa' l-kelma ta' Kristu ibnek u jagħti xhieda għaliha bl-emejjel tiegħu. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għall-mexxejja politiċi biex jifhmu li huma m'għandhomx jaħkmu bil-qawwa imma għandhom ikunu ta' servizz għaċ-ċittadini. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għal min qiegħed il-fiduċja tiegħu fil-ġid tad-dinja u għalaq qalbu għal ħutu fil-bżonn. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Għalina biex it-talb tagħna jkun jikkonsisti fil-li nagħmlu r-rieda tiegħek u mhux il-kapriċċi tagħna. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu llum fl-aħħar nett ukoll għall-missjonarji kollha sabiex il-mulejji tiegħhom is-saħħa u l-kuraġġ u l-għajnuna li għandhom bżonn sabiex iwettqu il-missjoni affdata lilhom bl-aħjar mod possibbli. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Mulej għallimna ngħixu f'din id-dinja bil-ġustizzja u tjieba fil-waqt li nistennew nittamaw it-tieni miġija tiegħek fil-glorja, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Qazza kollha tiegħu. Ilqamu lej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Franġisk Saverju kif hu mar fartijiet imbeda imqanqal mix-xewqa li jsalva l-bnedmin, hekk ukoll għamel li aħna nagħtu lil ħutna xhieda ħajja tal-Evanġelju tiegħek biex flimkien magħhom inħaffu lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfa'hom lejn il-mulej. Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Franġisk Saverju, int tqawwija bil-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. U tidanu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, insannu bil-ħferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqa' hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla u Ommna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Giusepp, mal-Apostli, ma' San Franġisk Saverju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Fi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ew issa l-kol flimkien miġburin hawnhekk bħala familja waħda nitolbu t-talba li għallimna Kristu innifsu. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fitjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jessatna l-qawwa u glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Għaruf talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Għaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Għaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenin daw kollha li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Il-misteri tiegħek o Alla ikebsu fina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ San Franġisk Saverju għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Ħalli ngħixu dejjem aħjar skont is-sejħa tagħna u bħalu niksbu l-premju mwiet lil ħaddiema t-tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħar lil Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat talbtana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obża ta' kuljum għatina llum. Affilna dubietna bħalma naflu l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħnisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issew fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obżna ta' kuljum atina llum, affrilna dubitna bħalma naffru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna talla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Obża ta' kuljum atina llum, affilna dubitna bħalma naffru minnu ħati għalina. La daħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, għaffirna d-dbitna bħalma naffru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrib, iseħħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha
speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-aħħar misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għid. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, affrilna dubietna bħalma naħfru mnoħati għalina, la daħanix fi tiġrib iżaħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubiet neħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-trufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonniet tiegħu, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, affrilna dubietna bħalma naħfru minuħati għalina, la daħanix fi tiġrib iżaħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina.
Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla, Itlob għalina. Om mit-tama, Itlob għalina. Om l-iżjed safja, Itlob għalina. Om l-iżjed nadifa, Itlob għalina. Om u xebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok aqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. dar tad-deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-immigranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitalbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitalbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisa Alla, Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Franġisk Saverju, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem mqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà, b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti, huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Insellmilkom.